Ma jistax ikollok gvern b'saħħtu mingħajr partit b'saħħtu. Għal dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela meta kienet jindirizza attività li ttella tal-attivisti tal-Partit Laburista qabel il-ftuħ tal-Konferenza Ġenerali Annwali li se tikkonferma tmexxija tal-partit. Dr. Bela qal kif issa l-attivisti għandhom ir-responsabilità li jagħtu fiduċja b'saħħitha li tmexxija tal-partit biex mhux biss il-partit ikun b'saħħtu imma anke l-gvern din il-fiduċja titrasforma f'ħidma. U għannota kif il-livell ta' ħidma baqa daqs li kieku sejrina l-elezzjoni, kif dan huwa l-aktar kabinett u grupp parlamentari b'saħħtu li qatt kellu dan il-moviment. Dan fil-waqt li l-Parlament laqqa fi żmien qasir rekord anke biex ġie iffurmat il-kabinett sabiex jitwettaq l-aktar manifest elettorali ambizzjuż int Malta li jpoġġi l-prijoritajiet tan-nies fuq quddiem b'miri ċari. Sar li dawn il-miri se jitwettqu għax huma ffukati fuq il-ħidma, kif mal-ewwel sigħat kulħadd met onqu għax-xogħol. Dr. Bela semma s-seba' liġijiet li se jkunu qed jiġu attwati fl-ewwel mitjum bħal riforma fl-IVF sabiex dawk li jridu jibnu familja ikunu jistgħu jagħmlu dan f'pajjiżna stess. Dan flimkien mal-liġi tal-appelli tal-ippjanar dawk fil-volontarjat kif ukoll liġijiet fuq is-settur tal-ugwaljanza sabiex pajjiżna jerġa' jkun fil-quċċata tal-ilga jurib. Il-Prim Ministru nnota kif l-Oppożizzjoni rajnija tarmi dak li ħadem tant fuq pajjiżna b'ebda kundanna mill-kap nazzjonalista. Dr. Bela stqar li flimkien mad-deputati mexxejja huma ridu jagħtu injezzjoni ġdida ta' entużjażmu fil-partit, ħafna ħidma u perseveranza. U għasellem ukoll lill-amministrazzjoni, il-voluntiera kif ukoll il-ħaddiema kollha fosthom dawk ta' wan. Il-mexxej Laburista qal li kull ministeru jrid jidentifika żewġ prijoritajiet mill-manifest li jridu jitwettqu qabel budget ieħor li se juri s-saħħa ta' dan il-moviment minkejja s-sitwazzjoni ġeopolitika. Ġewwa pajjiżna se jkollna budget ieħor li fih neħdu ħsieb il-ġenituri, li fih neħdu ħsieb iż-żgħażagħ, li fih neħdu ħsieb l-istudenti, li fih neħdu ħsieb in-negozji, li fih neħdu ħsieb is-self-employed, li fih neħdu ħsieb il-first time buyers, li fih neħdu ħsieb il-pensjonanti kollha ta' pajjiżna. Budget li jkun ieħor progressiv, budget li jkun ieħor espansjonarju, ħanibqgħu intellaw il-fuq il-kwalità tal-ħajja tan-nies, ħanibqgħu intellaw il-fuq il-well-being tan-nies, ħanibqgħu insaħħu l-kwalità tal-ħajja tagħkom. Dr. Bela qal li dan kollu għandu lan li l-ħajja tan-nies tibqa' titjieb. Ejjew ħalli wara din il-konferma b'saħħitha inkomplu wettqu l-manifest elettorali li tagħna daqstant fiduċja għaliex intom Maltin, intom Awċin, intom Malta u Malta intom. Inti Malta, il-ħolma tiegħek, il-proġett tagħna. Grazzi lilkom ilkoll.